Għaddejn Britt Mumaggel fermi xolijiet ta' reġenerazzjoni tal pjazza tal mellija li b b'investiment ta' żewġ miljon euro. Il-parti tal pjazza ta' ddim il-Knisja mistenni jtlesta sas s-sajf li ġej, fil li se jkun jtkompla xol ta' reġenerazzjoni wara l-binni tal-Knisja. Prezenti waqt iżjara kienem il-Ministru tat turizmu Klejtin Bartolo li stqalli din il-lokalita li fija 13 lokanda, kolla l lukanda għandu jkolla laqwa spazji għal kull min iżura. U għad-deskriva dan l-investiment bħala ċertifikat ħajta tal-ħidma bejn numru ta' entitajiet governativi din id-darba bejn l-autorita tat turizmu u l-Infrastructure Malta. Il-ministru fakkaru koll li b'differenza minn gvernijiet preċedenti, dan il-gvern jgħet u dak li wiet f'din il-lokalita. Dan u għaproġett li kien il-lojġi il-fuq minn 25 sena u s-sagħdin naraw li f'ftit ċuroħra dan il-proġett ikun lest sabiex jitgaw da kemmit turisti li jżur l pajizna u anke mill-familja mal-tinu għawċin illi għazlu din il-destinazzjoni biex għattaw f'tit ta' kwalita mal-familja taħħu. Intant il-Ministru l-Infrastruttura Aron Farrugia ġast li investimenti bħal dawn u maċempju ta' infrastruttura nis, għax permess il għvernetjati jati ħajja ġdida l dan l-spazju. U għata spiegazzjoni ta' kif parti d-dera estetika taħħa, din il-pjazza se tkun attrezzata blaqwa servizzi għal kull minn jifrekwenta. Naraw, il-xol li jissa jatina juhu il-formatijaw, jilħa il-milatijaw lejn il-sajf il u بوست جديد بسيرفيس جدة اما وكل امبلشمنت اللي ياتي دنيتال دين البياتسا إلى الملهين انتزا